Wasalna f'punt fejn issa il-pis tal-għoli tal-ħajja qed iħossu kulħadd, familji, ħaddiema, anzjani u anke min iħaddem. Wara li pajjiżna beda mill-mod jirkupra mid-daqqa tal-pandemija tal-Covid sab ma' wiċċu sfida ġdida, l-impatt li qed tħalli l-gwerra fl-Ukrajna. Diversi ekonomisti qed ibassru li ż-żieda tal-għoli tal-ħajja li tingħata fil-budget li jmiss għandha tkun bejn 7 u 8 euro. Iż-żieda l-għoli tal-ħajja tinħadem fuq mekkaniżmu li jieħu in konsiderazzjoni il-paga minima kif ukoll il-bidliet fl-inflazzjoni matul is-sena ta' qabel. Il-General Workers Union fl-aħħar jiem ipproponiet li f'dawn iċ-ċirkostanzi eċċezzjonali li għaddej minnhom pajjiżna għandha tingħata żieda parzjali mill-kola minn qabel biex tkopri iż-żieda fil-prezzijiet. Ta' min wieħed ifakkar li matul dawn l-aħħar sentejn il-kola kienet ta' euro 75 ċenteżmu fil-ġimgħa. Dan minkejja diversi appelli lill-Gvern sabiex jirrevedi il-mekkaniżmu ta' kif tinħadem iż-żieda għall-għoli tal-ħajja li qed titfa' pressjoni fuq min iħaddem. Filwaqt li żieda fil-kola tgħin il dawn l-aktar vulnerabbli twassal biex min iħaddem ikollu jżid il-pagi, żieda li bla dubju titfa' pressjoni fuq min iħaddem. Bosta qed jisqu li jekk il-kola twassal għal żieda fil-prezz tal-produzzjoni ta' bosta oġġetti u l-proviżjoni ta' servizzi tispiċċa biex tikber l-inflazzjoni. Bl-ekonomija taf tidħol f'ċiklu fejn l-inflazzjoni tibqa' tiżdied. Quddiem dawn l-isfidi kollha li qed jaffaċċjaw il-ħaddiema kif ukoll in-negozji ħafna qed jistaqsu wkoll jekk wasalx iż-żmien li l-Gvern jagħmel mini budget sabiex jiġu indirizzati dawn l-isfidi u jittaffa ftit il-pis li tħossu bosta familji.